Il-problemi li ġejjin minn barra ma hemmx kontroll fuqhom. Min-naħa l-oħra, il-gvern qed jaħdem biex il-kumpaniji li jaħdmu f'Malta ikollhom kemm jista' jkun ftit jew xejn problemi lokali. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi żjara l-ġimgħa filgħodu fil-kumpanija Delaru. Waħda mill-miżuri li se tidħol fis-seħħ f'Marzu li ġej, jiġifieri dik tar-roħs ta' 25% tal-kontijiet tan-negozji hija fil-fatt maħsuba biex tagħti iktar nifs u kompetittività lill-kumpaniji li jaħdmu f'pajjiżna. Il-kontijiet tad-dawla tal-ilma ħajkomplu jorħsu għall-industrija 6 xhur oħra u l-pjan tagħna ma jiddependix esklusivament fuq li l-power station tibda f'Marzu li ġej, imma jiddependi fuq il-pjan kollu, il-pjan huwa konkluż u nista' nikkonferma l-kontijiet tad-dawla tal-ilma ħajorħsu f'Marzu li ġej. Min-naħa l-oħra, il-Gvern qed jaħdem flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ u Mat ta' kumpaniji biex it-tranzizzjoni f'policies imħabbra mill-Unjoni Ewropea, fosthom dik ta' għajnuna mill-Istat, iseħħu mingħajr xkiel jew skossi għall-kumpaniji. Meta wieġeb għall-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru qal li għall-Gvern huwa importanti li s-sistema tas-saħħa tibqa' b'xejn. Żied jgħid li għandu jkun hemm inkoraġġiment u inċentivi għal min jagħmel pensjoni privata għalkemm jemmen li ħadd m'għandu jkun imġiel jidħol għal waħda. Dwar il-Kunsilli Lokali huwa qal li se jkun hemm komunikazzjoni pubblika fil-jiem li ġejjin. U jidher li hemm konverġenza kważi totali, kważi dwar x'għandu jsir bejn issa u l-2019.